Wara kważi 25 sena ddaħħan iċ-ċumnija tal-ewwel power station ta' Dellimara inħatti tal-kollox f'operazzjoni mill-iktar delikata. Daqskemm kienet delikata l-qalba mill-iktar żejt li jniġġes għal gass naturali. Al kontrarju ta' ċmieni li tneħħew mill-power station tal-Marsa, iċ-ċumnija boli ta' 150 metru u magħmula mill-konkos rinforzat ma setgħetx titwaqqa kif ġiepu laħaq, iżda kellha titqatta biċċa biċċa biex illum fadal biss minnha bord ġebel. Crew ta' One News segwa mill-qrib l-aħħar xogħlijiet ta' tqattih permezz ta' diversi inġenji tal-kostruzzjoni. L-inġinier Stephen Farrugia, responsabbli mill-proġett tal-iżmantellar taċ-ċummija, qal il-proċess kien wieħed delikat. Madankollu stqar li l-Enemalta osservat bosta kondizzjonijiet ambjentali u assigurat is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema u l-power stations l-oħra li hemm qrib iċ-ċummija. Proċess li kien jinvolvi biex iżarmat iċ-ċumnija intramat struttura bażikament tal-ħadid matul iċ-ċumnija kollha 150 metru oli ta' madwar 50 solar biex bekk madwar din l-istruttura intramat pjattaforma biex offrit bażi għal kontrattur li jista' jitla' fuqha biex ikun jista' jaħdem. Il-konkos tkisser b'żewġ mini excavator żgħar kienu jitħadmu minn fuq il-pjattaforma stess imma b'remote control biex il-ħaddim iżomm ċertu distanza ta' sigurtà waqt it-tkissir, bdew jitkissru oli ta' madwar 3 metri diametru madwar iċ-ċirkunferenza ta' ċumnija, materjal nixtieħa tal-isfel. L-iżmantellar taċ-ċumnija kien jinkludi wkoll it-tneħħija ta' pajpijiet kbar tal-ħadid illi minnhom kien jgħaddi d-duħan miż-żejt illi kien jinħaraq fil-boilers. Waqt żjara li jagħmel fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru Joe Mizzi qal li t-tneħħija ta' din il-ġerħa ambjentali se jwassal għal arja aktar nadifa, l-aktar għar-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta b'mod partikolari għax-xlukkajri. Issa kapitlu jmissu enerġija nadifa. Issa ovvjament li bħala ġenerazzjoni għandna l-kapaċità, għandna l-energy mix, jifri biex wieħed jilqal meta ikun hemm xi affarijiet xi każi li impjant jimur biħsara, hemm biżżejjed kapaċità biex nibqgħu għaddejjin. Iċ-Chairman tal-Enemalta Kevin Kirkop stqar li l-kumpanija qed tħares il quddiem biex tibda proċess ta' investiment f'apparat u riżorsi għal ħaddiema li ħadmu qattih sa dan il-jum importanti għall-Enemalta. Issa l-pass li jmissu huwa li insostnu l-Enemalta u jkun hemm konsolidazzjoni fis-sens ta' fejn għandu x'jaqsmu mal-ħaddiema u konsolidament ukoll fejn għandu x'jaqsam li nibnu dak li qed insejħilhom jiena is-silent partners tagħna. L-Enemalta rrida li fil-futur tkun the preferred partner għal businesses u għal komunità Maltija. Iċ-Chairman tal-Enemalta qal li l-5,000 tunellata ta' konkos u eluf ta' tunellati oħra ta' ħadid iġġenerati mill-iżmantellar taċ-ċumnija qegħdin jiġu rriċiklati.